Missier kellu s-sentenza ta' 4 snin ħabs konfermata fi stadju ta' appell wara li kien ingħata din is-sentenza tal-li abbuża sesswalment miż-żewġ uliedu bniet għal 6 snin sħaħ bejn l-2009 u l-2015. Jidher li kollox ħareġ fil-beraħ wara li l-iżgħar bint fetħet qalba ma' oħtha l-kbira li hi wkoll ammettiet li għaddiet mill-istess esperjenza, iżda żammet ħalqa magħluq biex iżżomm il-familja magħquda. Il-qorti semet kif il-missier kien iġiegħel lill-uliedu jagħtuh pjaċir sesswali meta kellhom 12 u 13-il sena. L-iżgħar tifla xiedet li kollox kien beda meta marret issaqsija l-permess ta' missiera biex tmur fuq attività tal-iskola f'Għawdex wara li omma irrifjutat. Missiera kien qalilha li tista' tmur biss jekk tagħmel qatt sesswali miegħu, sitwazzjoni li rrepetit ruħha minn tal-inqas darba f'xahar. Kien biss meta l-aħwa fetħu qalbhom ma' xulxin li ddeċidew li jgħidu lill-ommhom. Missierhom li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti ammetta ilu u ġustifika dan billi qal li kien qed jesponi l-tfal tiegħu għall-edukazzjoni sesswali. Qal ukoll li uliedu kienu ħafrulu u għaldaqstant m'għandux jintbagħat il-ħabs. L-imħallef Edwina Grima qalet iżda li minkejja li uliedu ħafrulu ma jfissirx b'mod awtomatiku li l-qorti għandha tagħti sentenza ħafifa. Saħqet li hu minnu li tfal ħafru lil missierhom iżda l-qorti ma tistax tinjora l-offiżi serja li kommetta l-missier. Persuna li skont il-liġi għandu dmir li jieħu ħsieb, jeduka u jipproteġi l-tfal tiegħu minn esperjenzi kefrin fil-ħajja.